il-bib, tal-Madonna, u hekk. O Maria Gloria tagħna, għal-liedek insellulek, nitolbuk li għaddilna minn il-darba sellulek, għaliex inti għamalina, Slima lik Marija, ringrazzja Marija, Marija, birka inti fost il-nisa berk il-fronta ġuftijak Ġesu. F'dan il-wiet minn tal-patija li tolbuk li tiħafna, mill-erta l-istaħija tal-kifra l-għamħana, u għadda għal-għawatina għamma Slima lik Marija, ringrazzja Marija, Marija, birka inti fost il-nisa, imbirek il-fronta ġuftijak Ġesu. Bil-virtu li kellek inti li t-nażejjen bil-tijak, sabiex dejjem kif tixtieq marbutin il-kutijak, dala bissa d-dektarin għamma tal-kutijak. Slima lik Marija, bil-grazzer tijak, Marija, bil-kint fost il-nisa bil il-front tal-ġuftijak Ġesu.
Għamel inti li mad-dinja qatt ma nkunu marbutin, iżda l-wejjex tas-sema issi nkunu miġbudin. Din il-ħarsa kemm bestina ma Madonna tal-Mutin. Islima lik Marija bil-grazza l-dejja l-mulejnija, bil-kint fost il-nisa bek il-frontaġu ftijek Ġesu. Palomdana d-dottrina li kallimna l-bizħaranna u għattalna t-bil-fini li Ġesu li-tliblinna għanna u li tlibdejja bħaxin u Madonna tal-Mutin. Islima lik Marija bil-grazza l-dejja l-mulejnija, bil-kint fost il-nisa bek il-frontaġu ftijek Ġesu. Meta fl-aħħar ta' ħajjitna fil-Mulija, għal-ġizda Marija, Dobru-għak t-tfalina u Madonna tal-Mutin. Islima lik Marija bil-grazza l-dejja l-mulejnija, bil-kint fost il-nisa bek il-frontaġu ftijek Ġesu. Inza l-aħħar żona nadifa l-oħtana t-turiet biex ikun x-xogħol li jiġu fil-kifija fis-sewwi. Dan ikun jekk assistina u Madonna tal-Mutin. Islima lik Marija bil-grazza l-dejja l-mulejnija, bil-kint fost il-nisa bek il-frontaġu ftijek Ġesu. Iju kol tolbu l-Madonna l-familji tagħna, għad-bussija tal-familja. Niftakru fek il-familja dejjem żmien diffiċli fil-ħajja tagħhom. Niftakru wkoll dan kuna jinsabu wkoll għaddejjin forsi mument diffiċli f'wasal tal-kaw tagħhom minħabba l-mart, minħabba l-ġieħ. Biex ju wkoll tipproteġihom taħt il-man tagħhom. Islima lik Marija bil-grazza l-dejja l-mulejnija, bil-kint fost il-nisa bek il-frontaġu ftijek Ġesu. Tolbu kol għal-bejt il-tana, għabdu nisramu biex maħna. Għattijom u mulej nisina dejja, jistribu nisna. Għattijom u mulej nisina dejja, jistribu nisna. Għattijom u mulej nisina dejja, jistribu nisna. Nisina nisir bel-ebel bel-Spiritu Santo. Viva l-Madonna! For
jagħtuk kull ġieħ kif jixraq taħt il-pirtitlu tad-dottrina. O Madonna tad-dottrina kemm nitmexxa inħares lejk dawk idejk it-tnejn miftuħa u mit-missima fuq xejn. Xemx tal-Ulju kollok tlewwa, xemx tal-Ulju kollok ġbir, fittex oħroġ ja xemx tal-Ulju ħasseb minna għadda xejn. Kif nidħol ġewwa l-Knisja għajnejja fis iħarsu lejn naraħ l-ewwa qudusija li kif bissima fuq xuftejn. Slim għalik qolta d-dottrina el fis-sema kollu fik inti s-siġġu tal-prudenza o Madonna slim għalik għattu għatt maħna se nħallu inġu l-qima li nagħtuk kif ħabbew Mis-sirijietna ħanibqgħu dejjem inħabbu! All right.
Mater. إنك يا طب الظهرية ويجدونك مشروشين أنت وحدك ترتقية من براجة النبي للزيتساف يا المرية وفتموم القدسين وبريرة قلبنا حروليدك محبوبين وانت في السماء الأمامنا وفي بمنا القرآنين احنا وليدك انت يومنا بيكسومنا مربوطين أشمي الله يكتبانا سورنا ورجل البهدين Viva la